كمين هاي يأتي المولي الموت على إيدنا إنها مريش يستايو جوبني يهرجالونا نيتري حزينا Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Ejja weġġes xħuti naħdmu daqsxejn kemm Alla jħobbna għax ikellemna. U dan id-dialogu li Ġesu irid jagħmel magħna matul ir-Randan huwa dialogu iktar profond, iktar mimli bimħabba. U biex nilqgħu din il-kelma ta' Alla narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, inti d-dawl u l-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int l-imħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-Odisa din nofruha għal Frendo Sunta Pietro Giuseppe Muscat. Nitolbu. U Alla inti kmandajtna il-raznu l-ġisem biex infejqu r-ruħ. Għatina l-qawwa li nitbeddu minn kull dub biex minn qalbna issaħħilna nħarsu l-kmandamenti li fit-tjieba tiegħek jogħġbok tatina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Daniel. Nitolbok, Sidi, Alla l-kbir u tal-biża' li jżomm il-patt ma' dawk li jħobbuh u jħarsu il-kmandamenti tiegħu. Aħna dnibna, ġibna ruħna ħażin, għamilna d-deni, omna kontra tiegħek, dbedna mill-kmandamenti u l-ġudizzji tiegħek. Ma smajniex mill-qaddejja tiegħek il-profeti li fismek kelmu l-islaten u l-kapijiet tagħna, lill-missirietna u lill-poplu tal-art. Il-ġustizzja, osit, hija min-naħa tiegħek. Iżda min-naħa tagħna kif aħna llum aħna għandna l-misħija ta' wiċċna, ta' wiċċ kull bniedem ta' Ġuda, ta' wiċċ kull min joqgħod Ġerusalem, ta' wiċċ kulħadd f'Iżrael, sew dawk li huma ulmana u sew dawk li huma mbeda fl-artijiet li fihom inti tturu f'najthom minħabba il-qerq tagħhom kontrik. Għajb għal wiċċna, mulej, għal wiċċ islaten u l-kapijiet tagħna, għal wiċċ missirijietna li dnibna kontrik. Minant Alla sidna l-ħniena u l-maħfra, għax aħna qobna kontrik u ma tajniex widen għal-mulej Alla tagħna meta sejħilna biex nimxu skont il-liġijiet li qegħdilna qudiemna permezz tal-qaddejja tiegħu il-profeti. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Mulej, timxix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna. Mulej, timxix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi fit-texejja u l-qana biħnientek għax ninsabu mifnija għall-aħħar. Mulej, timxix magħna
skont ma ħaqqhom ħtijietna. Ejna u Alla Salvatur tagħna fġieħ is-sebt tal-isem tiegħek. Eħlisna u għafrinna dhubietna minħabba l-isem tiegħek. Mulej timxix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna. Ħajasal quddiemek il-fiq l-imjassrin fil-kobor ta' qawwietek, salva l-dawk li huma għal-mewt. Mulej timxix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna. U aħna, il-poplu tiegħek u l-meħla tiegħek, niżżuk ħajr għal dejjem, minn żmien għal żmien inxandru tifħirek. Mulej timxix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna. Inqumu għall-Evanġelju. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ħennu bħal muħenin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkondannawx u ma tkunux ikkondannati. Aħfru u ssibu maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb marsus imħeżżeż sewwa u imburġat edulkom f'ħoġorkom, għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma ta' Alla li smajna dal-għodu hija verament mixja tar-randal. Smajna fl-ewwel qari illi l-poplu talla għaraf u stqar in-nuqqasijiet tiegħu. U l-Vanġelu jgħidilna jekk irridu ngħixu fil-ferħ, fis-serenità, fil-paċi ma' nafusna, irridu nagħmlu dak li jgħidilna Ġesu. Aħna għaliex noqnsu, għaliex niżbaljaw, għaliex nagħmlu l-ħażen. Skont l-ewwel qari dan il-poplu talla ara fin-nuqqasijiet tiegħu minħabba ħaġa importanti. Għax qalu ma tajniex widen li il-kelma ta' Alla waslitilna mill-profeti. U jekk noqogħdu nirriflettu ftit, aħna meta nindmu, meta niżbaljaw, meta ma nqisux lil Alla bħala dak li ħobna għax jatina il-kmandamenti tiegħu jew aħjar il-kelma tiegħu ta' mħabba. U din il-kelma ta' mħabba insibuha mod ċar fil-Vanġelu tal-lum, illi nistgħu ngħidu wkoll hija kważi loġika umana. Kif tagħmel jagħmlulek, allura Ġesu qalilna wkoll tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Pass ieħor fil-Vanġelu dik ir-regola tad-deb li nsibu jgħidilna hekk: dak li tixtieq li l-oħrajn jagħmlu miegħek, għamlu int lilhom. Ara il-Vanġelu l-kelma talla kemm hija prattika, kemm hija ċara, kemm hija ta' ġid. U aħna l-insara għandna verament don kbir illi Alla jkellemna permezz tal-Knisja, permezz tal-profeti tal-lum li jwasluna biex ngħixu fil-paċi. Għaliex nisimgħu ħafna messaġġi fil-ħajja tagħna biex tkun ferħan, trid tkun sinjum, trid ikellek kollox, trid tgħix tajjeb, għex aħseb fik innifsek, l-egoiżmu. U dawn, meta ma nagħtux widen
għal kelma tal-Alla nistgħu nagħmlu ħafna żbalji u ma ngħixux verament fil-qalb. Naf żewġ persuni jaħwa, żewġ nisa, illi jgħixu ma' xulxin. Jgħidu li jħobbu li xulxin, imma kien hemm differenza kbira. Waħda ħsiba fija nnifisha, tiġbor kollox għalija, trid tkun sewwa hi, ma jimpurtaha minn ħadd u dejjem irrabjata kemm magħha nfusha u kemm ukoll mal-oħrajn. Mentri l-oħta l-oħra ħsiba biss biex tferraħ lill-oħrajn. B'xi telefonata, b'xi għażajr xaqqas toħroġ mid-dar u għandha karattru illi dija dejjem ferriħa u tferraħ lill-oħrajn. U ħsiba biss biex tagħmel il-ġid lill-oħrajn. Issa anki hawnhekk eżis bieb il-liturġija tal-lum dan it-tieni ġimgħa tar-Randan qiegħed jagħmlilna għażla bejn ngħixux tajjeb fil-paċi ma' nafusna b'ċerta serenità u ferħ fil-qalb jew inkella biex ngħidu espression daqsxejn qibsa jew inkunu iddisprati ma' nafusna għax ma nikkuntentaw f'xejn għax min huwa egoist mista jara xejn tajjeb imma min ikun ġeneruż kollox jara sabiħ. U għalhekk il-Vanġelu tal-lum verament jgħidilna mod prattiku bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Alla kif se jġġudikana? Fuq il-ġenerosità tagħna jew fuq l-egoizmu tagħna? It-treq fidejna eżis bieb. Jekk nagħtu widen verament tal-kmandamenti talla ngħixu sewwa. U għalex hawn ħafna nkwiet fil-familji, fis-soċjetà, fid-dinja. Mhux għaliex il-bniedem donnu nisel lill-Alla jew aħjar ma jridx jaf balla. Dan naħseb ma nistgħux ngħaddu ħalina l-insara li ta' kuljum nisimgħu l-quddies. Imma għandna responsabilità ikbar għaliex il-kelma ta' Alla li jenna tixxandrilna kuljum u b'mod ċar. Imma il-ħażen xi kultant jilbaħna u ma jħallinix li simgħu verament il-kelma ta' Alla. Ejjew nitolbu l-mulej u nħallu l-Ispirtu tiegħu itina il-kuraġġ li nisimgħu il-kelma tiegħu. Għaliex? Għax il-kelma ta' Alla hija verità u l-verità taqta' fil-laħam il-ħaj. Turina l-ħażen tagħna jekk aħna ta' ras qibsa inkomplu fuq il-ħażen tagħna, jekk nisimgħu l-kelma ta' Alla u jkollna l-kuraġġ li l-kelma ta' Alla nagħmluha tagħna, żgur insibu il-paċi din id-dinja f'kull sitwazzjoni tal-ħajja. Dan huwa d-don tal-kelma ta' Alla, dan huwa d-don illi Kristu urina kemm Alla verament iħobbna u kif jgħid il-Papa Alla qatt ma jgħajja jaħfrinna. Aħna mejjew nitolbuh maħfra, ejjew eżes nesperjenzaw li Alla verament jaħfrinna u jekk nemmnu li jaħfrinna id-nubet tagħna għax nisimgħu l-kelma tal-Alla, żgur naslu biex naħfru l-oħrajn, żgur naslu biex inkunu ġenerusi mal-oħrajn u min ikun ġenerus mal-oħrajn ikun fil-paċi miegħu innifsu. Inħallu allura eżes bieb il-mulej imexxina dan iż-żmien tal-grazzja tar-Randan. Ħuti eżis ejjew nitolbu l-Alla l-Missier il-ħnina biex jagħtina qalb ġenerusa
li tħobb u tħen għal-proxmu, u għalhekk ngħidulu, uri fina mulej il-ħnina tiegħek, uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Għal-Ministri tal-Knisja biex fil-ħidma pastorali tagħhom jilqgħu lil ħuthom l-insara bl-istess imħabba u ħnina ta' Kristu li tolbu, uri fina mulej il-ħnina tiegħek. Għal min mhux ġust u ħanin ma' għajru biex jifhem li jien tagħmel ħaq bla ħnina ma' min ma jrix juri ħnina maħutu nitolbu. Għal-ħaddiema tad-dinja kollha biex ikollhom ħlaġ ġust u diċenti u jsibu xogħol li għalihom għandhom kull dritt nitolbu. Għalina biex ma ninfirdux bejnietna imma niftakru li jint tikmandana inħannu għal xulxin biex ngħixu bħala aħwa nitolbu. Ninaqdu mal-insara kollha biex inkomplu nitolbu għall-Papa ħalli f'din is-sitwazzjoni ikompli jkun għalina xi xut ta' fedeltà lejn ir-rida tal-Alla nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo il Signore che ci dia il coraggio di ascoltare la sua parola, perché sia per noi luce per le nostre strade che portano a unirci come una famiglia. Noi ti preghiamo, nitolbu. Il-res u kol it-tal personali tana. U Alla missier ħnina u l-maħfra, wettaqna bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek biex neħilsu mill-biża tad-dnub u naqduk bħala bnedmin ġodda bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajdna dan il-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minn Israelina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-din mawlimbi nieħdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubita jtajdna dal-imbit li għedin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minn Israelina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej il-qattal tagħna waħlisna mill-ġibdiet ta' din l-art. Int li sejħilna biex naqduk f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Niżukħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiera ta' sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddurek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ta' ħażin u jinaqdu mill-ġdid li jgħaddi
ek li jiżjed jintrabtu ma dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, Mulej Alla tal-eżerċiti, smawet u l-art imlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulk, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maghfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbu salvan salib tiegħek u l-qamel. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħajr għax oġbok tilħana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontani tolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġiżewijiet li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar f'ħutna Frendu, Sunta, Pitru, Giuseppe u Skat li joġbok issejħilhom għal għandek minn dinja. Ftakar ukoll f'dawk ħutna li laqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġim għadsom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li moħħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mister li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu għallimna nitolbu biex narfu li Alla huwa il-misser tagħna. U min għandu l-esperjenza tal-fidi li Alla verament huwa missierna, ma nistgħux ma nħobbux il-xulxin, ma nistgħux ma naħfrux il-xulxin, ma nistgħux ma ngħinux il-xulxin. Ejjew dan iż-żmien inħallu l-Spiritu tal-mulej jatina d-don tal-aqda fil-paċi bejnietna. Nitolbu, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna, bħalma naħfru l-minu għati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib iżda ħriżna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slemu laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom.
għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf talla. Danu l-ħaruf talla, danu li naħħi d-dubet ta' dinja, ħenni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. O Gesù, tal-akbar ħnina, isma tal-bini munħani, soba kbira, għal-bibnita, għal-kubiti istesni. O Gesù,
Nadurawk o Ġesu nberkuk. Gloria al Missier li benu l-Ispirtu Santu. Nitolbu. Mulej għamel li din it-qarbina tnaddafna miftijietna u tedna ndarbu lejna tas-sema bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu biex tħarrisna dejjem imma speċjalment f'dan iż-żmien biex nagħtu iktar widen għall-kelma tagħha. Naħsbu li l-kmandamenti huma ta' ġid għalina u ta' madwarna. Għax Marija qalet hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Ikun minni skont kelmtek. Walla xi jrid minna xi tajjeb, il-ferħ, il-paċi, l-għaqda, nitolbu flimkien bl-interċessjoni ta' Omna Marija. U ngħidu, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek, imbirkejn tivosti nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tobalina metin bin, issa ufsija tal-mewt tal-amen. U Marija li tħalt fid-dinja minn arteba, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxeti tija, iti xeti meħabte,